Skema ġdida ser isserraħ moħħ persuni li jgħixu ma' ġenb siti ta' kostruzzjoni. Dan hekk kif permezz tal-iskema għal ġid tal-komunità l-iżviluppatur ser ikollu jħallas analisi tal-condition report u method statement tal-ġirien fuq proġetti ta' skavar u twaqqieħ. Hekk ħabbar il-Ministru Aron Farrugia li spjega kif dawn ir-regoli li ser ipoġġu rekwiżiti ġodda fuq l-iżviluppatur issa jridu jitressqu għal konsultazzjoni pubblika. Komplejna dejjem bir-riforma fl-industrija tal-kostruzzjoni biex nagħmluha aktar sostenibbli. Illum qed inniedu konsultazzjoni pubblika fejn qegħdin ngħidu li f'sit ta' kostruzzjoni fejn qed isir twaqqieħ jew skavar, il-ġar għandu dritt li qabad il-peritt tiegħu biex itieħ il-pariri neċessarji u jkun l-iżviluppatur id-developer allura li jħallas għalih. U għannota kif din l-iskema hija simili ta' inizjattiva li l-Assoċjazzjoni għall-Iżviluppaturi f'pajjiżna kienet introduċiet għal membri tagħha fuq bażi volontarja. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni Chris Saġus spjega kif din l-iskema ser tkun qed tiggarantixxi serħan il-moħħ liċ-ċittadini li ma' ġenb il-proprjetà tagħhom tkun għaddejja il-kostruzzjoni. L-ispejjeż għal tali proġett, għal tali xogħol, ser ikunu mbagħad merfuħ mill-kuntrattur involut. Dan ma jkunx jaqbeż is-somma ta' 500 euro. Dan hu pass ieħor importanti l qudiem sabiex ikonna aktar serħan il-moħħ f'dan is-settur tant importanti.